Sena wara li l-Parlament Malti għadda l-liġi tal-Unjoni Ċivili, pajjiżna kompla għaddej bl-inklużjoni ta' aktar liġijiet ċivili li poġġew lil pajjiżna minn ta' quddiem wara snin twal ma tal-aħħar. Stqar dan il-Partit Laburista fi stqarrija li fiha semma kif fi żmien sena seħħu 47 Unjoni Ċivili, 45 f'Malta u 2 f'Għawdex. Il-Partit Laburista qal li dan juri d-dinjità li din il-liġi tat lil dawn il-persuni u fakkar li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u l-membri parlamentari tiegħu astjenew dwar din l-istess liġi. Fl-istqarrija, il-Partit Laburista rrefera wkoll għal-liġi tal-identità tal-ġeneru li jiturija ċara li l-Gvern se jibqa' jaħdem sabiex tiddaħħal l-ugwaljanza. L-istqarrija żiedet tgħid li filwaqt li Simon Busuttil huwa negattiv, dan il-Gvern qed jaħdem b'mod attiv biex mhux biss jagħti aktar drittijiet, iżda wkoll li din il-ħidma tpoġġi lil pajjiżna minn ta' quddiem f'dan il-qasam. Evidenti fl-aġġettivi ta' Benchmark u Beacon of Hope li Malta ngħatat minn mezzi ta' komunikazzjoni internazzjonali wara li għaddiet il-liġi tal-ġeneru, temmet tgħid l-istqarrija.